L-uffiċċju fih dan Transport Malta li huwa responsabbli mill-ħruġ tal-appuntamenti għal liċenzji tas-sewqan tal-vetturi qiegħed jiġi kkritikat u allegat li qed jiddiskrimina sfaċċatament fl-għoti tal-appuntamenti lill-iskejjel tat-tagħlim motoring schools. Il-kritika hi brabta ma' ċerti skejjel li qed jingħatalhom l-appuntament ftit tal-jiem wara li jkunu issottomew l-applikazzjoni tal-istudenti tagħhom waqt li oħrajn jitħallew jistennew bosta ġimgħat u f'ċerti każi anke sa 5 ġimgħat. Jirriżulta wkoll li teżisti prassi li minn meta tiddaħħal applikazzjoni sakemm tkun proċessata u infurmata l-iskola tat-tagħlim għas-sewqan suppost jkunu jridu jgħaddu mhux aktar minn 3 ġimgħat. Jidher li fir-rigward ta' ċerti skejjel din qed tkun osservata, iżda fir-rigward ta' skejjel oħrajn din il-prassi ma hijiex tkun imħarsa. Għar minn hekk, Net News insab infurmat li riċentement kien hemm saħansitra każijiet fejn studenti weħlu mit-test tas-sewqan, iżda t-tieni test sarilhom fl-istess ġimgħa. Jiġifieri inħarġilhom mill-ewwel l-appuntament għat-test li jmiss. Diversi skejjel tas-sewqan kemm il-darba ġibdu l-attenzjoni tal-awtoritajiet dwar dan l-allegat abbuż minn xi ħaddiema f'dan l-uffiċċju, iżda xi raġuni li l-menti tagħhom waqgħu fuq widnejn torox. Numru ta' inċidenti partikolari li seħħew dan l-aħħar waslu biex nibtu wkoll ċerti suspetti kemm it-testijiet għar-ħruġ tal-liċenzji tal-karozzi qed isiru bis-serjetà.